aħna dejjem ovvjament nippruvaw nsibu modi differenti kif nistgħu nżommu il-maduma Maltija ħajja fid-djar tagħna. Waħda mill-affarijiet li għamilna hija li introduċejna l-Create My Tile fuq il-website tagħna. Din tgħin biex il-klient ikun jista' jivviżwalizza l-idea li għandu f'moħħu. Inti meta tħares lejn il-madum Malti ġieli tant kemm tara d-diżinji quddiemek u kuluri differenti li tgħid imma dan kif jista' jiġi fid-dar tiegħi. Jew jekk daw il-kuluri ma jolqtunix, kif ħajinbidlu u jiġu li jirriflettu lili nnifsi. U il-Create My Tile tgħinek tagħmel dan. Vera nixtieq li l-craft tibqa' ħajja lura naħseb li biex nagħmlu hekk hemm bżonn li nużaw l-istess metodu ma nagħmlu affarijiet oħra li jkunu jistgħu jintużaw għas-suq. Modi oħra kif għamilna hekk aħna personalment kienet li użajna il-madum li jkun 10 cm by 10 cm li nużawh bħala souvenirs. Li hekk introduċejna l-aspett ta' kuljum li mhux xrajtu darba u rajnih mal-art daqshekk, li huwa xi ħaġa li tista' tintuża bħala coaster jew biex miżejjen id-darbija. Allura qed tintroduċi affarijiet żgħar li nistgħu nużaw fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jien meta nara il-madum jiġi użat f'koll fashion collections vera nħobb pjaċir. Jien niftakarni meta kelli 12-13 kont impinġi l-ħwejjeġ bil-madumax. Tant kemm kont fissata li nara d-diżinji kuljum immur mal-papa l-workshop, nibda nara kuljum niskopri diżin differenti. U kont qed mank nistgħu nużaw daw id-diżinji fuq affarijiet li nagħmlu kuljum. Fil-fatt mbagħad meta kont rajt ix-xogħol ta' Stephanie Borge, kont ħadd pjaċir qed ara qed mela kont skoprejt għax naħseb kien iddit qabel imma qed jintużaw ukoll dawn l-affarijiet. Imbagħad ovvjament bdew jintroduċi fil-ħwejjeġ, fil-ġullerija wkoll li hija xi ħaġa sabiħa għax in-nies jiġu iktar aware. Id-disinji li jintużaw fil-madum ta' Malta huma disinji li jikkumplementaw lil xulxin u meta tpoġġihom mal-art jiffurmaw disin ikbar. Interessanti huwa l-fatt li kull maduma jkollha l-istess disin fuqha. Meta din mbagħad tpoġġiha ma' madum ieħor tkun taqbel magħhom biex bekk jiffurmaw dan id-disin ħafna ikbar. Naturalment mad-dawra tal-kamra fejn jitpoġġa dan il-madum l-ewwel kien isir buldura ta' madum abjad. U mbagħad fin-nofs isir il-madum ikkolorit u ddisinjat. Din il-buldura ta' madum abjad kienet tifforma speċi ta' gwarniċa madwar il-kamra kollha. Ovvjament aħna ma nistgħux ngħidu nverġinaw id-diżinji, dejjem kien hemm artist warahom li ħalqhom, però mbagħad ovvjament minn fejn ġie inspirat l-artist. Id-diżinji tal-madum issibhom fuq ħafna affarijiet fosthom il-bandalor jekk tmur il-festi tibda tara ċertu diżinji tgħid ikunu vera simili ovvjament hemmhekk fejn jidħol l-istil barokk li Malta huwa vera popolari. U mbagħad eżempju ġieli niftakar mort l-armerija u tibda tara diżinji fuq li jkunu simili, ovvjament ma jkunux l-istess, imma tgħid ġew inspirati minnhom. Darba niftakar ukoll bejt inħares lejn bizzilla li kellha vera xi ħaġa simili tal-madum li kienet vera interessanti. U mbagħad ikun hemm oħrajn li tgħid ara dawn jirriflettu vera l-ħajja Maltija. Nuhu eżempju hija li l-ħajja politika hija preżenti ħafna fil-ħajja tagħna l-Maltin ta' kuljum. Niftakar darba bdejt nipprova nsib diżinji differenti li fid-djar differenti u ġejt fuq ritratt li kien hemm l-arma tal-Partit Nazzjonalista u kienet il-kamra sħiħa. Allura qed mela l-ħajja, qed mela tant kemm kienet preżenti l-ħajja politika tagħhom li għażlu li dik l-arma jpoġġuha f'kamra sħiħa. Fil-kamra tara l-arma tal-Partit Nazzjonalista kollha ħdej xulxin, minflok tara pattern li naqgħad berba' madumiet, tarahom kollha ħdej xulxin, allura tidħol u tara kamra sħiħa mimlija li għalija vera xi ħaġa differenti.
għalkemm aħna nagħmluhom aħna wkoll il-forum. Imma però kif nisma' l xi ħadd li għandu xi forum għal beħ, jiena immur u nara kif ħanamel biex nixtrihom daw il-forum. Eżempju, wieħed darba minnhom ġie klient miż-Żurrieq u ġie ordna xi madum għandna. U dan dal-persuna kellu bżonn xi ftit madum u qalli isma' qalli għax kien hemm wieħed qabel ħdejja qalli u m'għadux jagħmilhom. Jien qedlu iva, qedlu dan fejn hu dal-persuna qalli miż-Żurrieq. Spjegali daqsxejn fuq fejn joqgħod eċetera eċetera. X'int tkellimt miegħu kollox jiena dal-persuna naħseb ħriġt qablu minn ġol garax u bqajt mill-ewwel sejjer dal-persuna sibtu u qedlu għandek xi pressa u xi forom għal beħ jiena. Iva qalli min qallek? Qedlu kien hemm klient, qedlu ġie għandek biex tagħmilulu u inti qedlu li ma tridx tagħmlu. U insomma, f'kelma waħda ftehmna u xtrajtha wkoll. Xtrajtlu l-pressa u xtrajt il-forum kollha li kellu huwa wkoll. Parti mill-forum li għandi jiena, l-ewwel lot li xtrajt minn Joe Camilleri, dan kien qalli li l-forum li kelli jiena kienu qegħdin għawdex u mbagħad ma' żminijiet niżlu il-mellieħa u mill-mellieħa niżlu Birkirkara, ġifieri dan qegħdin nitkellmu f'perjodu bejn 70 u 80 sena. Illum il-ġurnata din il-fgura qegħdin għandi bażikament. Jiena għandi tip ta' ħerqa biex nixtri daw l-affarijiet għax nara ħajja ħasra li daw l-affarijiet jintremew. Jiena anke knara oġġett li m'għandux valur, imma għandu valur li għandu żmien. Ukoll ma narmieħx. Issa li bta' Malta huwa naħseb wieħed mill-iktar diżinji li jimxi minn tagħna. Jiena nħoss li s-salib ta' Malta aħna bħala Maltin inqisuh parti mill-identità tagħna. Allura li għandna ċ-ċans li jkollna dak fuq l-art tagħna hija xi ħaġa speċjali għalina fl-istess ħin għax qed nirriflettu l-identità tagħna. Darba kien hemm familja li riedet kellha diżinn partikolari li kien jippreżenta xi ħaġa fil-familja tagħhom u li ma stajniex nerġa' ovvjament nużaw, ma dan il-diżinn irid jibqa' tipo close magħna li ovvjament ma jistax ikun hemm xi ħaġa simili tiegħu, manka l-kuluri li konna żajna magħhom ġridu jibqgħu għalihom biss tipo. Apparti x-xogħol tar-restawru tal-madum jieħodli ħafna ħin, nipprova nsib ħin ukoll biex nagħmel xogħol ta' volontarjat. Fejn nipprova ngħin biex narmaw għall-festa, anzi meta tkun risqa l-festa jaqbadni ferħ ta' ġen, ħabba l-festa. Norganizzaw ukoll biex nagħmlu fundraising biex nixbru il-flus, norganizzaw nagħmlu bħal ikliet u affarijiet oħra. Il-festa favorita tiegħi tal-Grazzja tar-Raħal għaż-Żabbar u għaw ħafna festi sbieħ ġo Malta, ma dik hija l-iktar waħda l-qalbi. Jiena bdejt innamuri su għal-festa. Fuq il-festa minn kont żgħir. Il-ħruġ tiegħi kien li nitla' il-gazin tal-banda, kollha ewwel konna noqogħdu nilagħbu naqa' biljard, mbagħad bdejt indoq, kont indoq il-koronetta, mbagħad tħanna kummissjoni żgħażagħ, minn kummissjoni żgħażagħ kummissjoni narru armar, u dejjem għaddejjin, u dejjem tinvolvi ruħek fl-affarijiet u jibqa' jdur kollox ċirku. U daqqa ma tal-grupp tal-armar tal-Knisja, u daqqa hekk. Insomma, f'kelma waħda, kull min jiġi minn ħaż-Żabbar basta għall-festa u jiena ħajsibni dejjem hemm. Apparti il-volontarjat li nagħmel għall-festa, jekk jiġi xi ħadd tal-xi karità fejn nistgħu ngħinu wkoll. Eżempju, darba minnhom għamilna xi madum ta' Darbjorn fej tagħhom bħala rigal lill-individwi dawk li jagħtu ċertu somma ta' flus, minna forma, minna l-logo tiegħu. Eżempju ieħor, l-ewwel ċekk tal-ewwel tas-sena, dak dejjem joħroġ għad-dar tal-Providenza aħna. U ħafna oħrajn matul is-sena fejn nistgħu ngħinu. Fil-miliet ukoll li nagħmlu ħaż-Żabbar dal-aħħar snin
u dejjem edha tikber qegħdin inħeġġu tfal ukoll ikun hemm ħafna tfal magħna jilbes Santa Claus u jkun hemm tfal bil-ġenituri magħhom iħabtu l-bibien u jiġbru affarijiet ta' prodotti tal-merċa u tal-ħasil minn kollox. Ħwejjeġ ġodda u mbagħad wara immorru ntuhom il-minu fil-bżonn. Iva, darba l-bista Father Christmas jiena kienna party ta' tfal tal-gazin tal-banda u nsamma f'kelma waħda il-bistiena ta' Father Christmas. Fost daw it-tfal kollha kien hemm it-tfal tiegħi. U t-tfal tiegħi sentendi għarfuni li jiena kont il-Father Christmas u kulħadd beda jaqbes fuqi. Il-madum ukoll kien jispiċċa fix-shelters. Meta kienu jaqgħu id-djar, kienu jaqalgħu il-madum li jsibu ta' djar imwaqqa u jużawhom fix-shelters fil-kmamar li kienu jużaw in-nies taħt l-art fi żmien it-tieni gwerra dinjija. Kamra importanti fix-shelter li kienu jużaw il-madum fiha u jiksuha bil-madum kienet tkun dik il-kamra li kienu jużaw in-nisa tqal biex iweldu trabi fiha. Dan kien isir biex il-kamra tkun iktar nadifa u bekk it-tarbija titwielet iktar b'saħħitha. Huwa importanti li nsemmu li matul iż-żmien mhux dejjem kienu popolari is-cement tiles, kien hemm żmien speċjalment fejn iċ-ċeramika li naraw kullum kien bdiet tidħol ħafna nvoga matul kienna ħafna aċċess għaliha. Allura hemm ħafna djar li jew tattew bil-ċeramika li eżempju f'60s, 70s naraw dawk il-bathrooms, dawk il-brown bathrooms bil-ħitan u bl-art mimlija madum. U bil-fitted carpet ukoll kienu jagħtuhom. Iżlum il-ġurnata naħseb thanks to more awareness u li qed insiru nafu fuq crafts differenti Maltin u snajja tagħna. Isna qed nerġgħu immorru għalihom u nipproteġuhom fl-istess ħin. Dawn is-snajja bil-mod il-mod qed jintilfu. Jew f'kelma waħda qed jinqerdu bħalma ġara fuq snajja oħra. Allura l-appell tiegħi huwa lill-awtoritajiet biex ikunu iktar ta' għajnuna ħalli daw is-snajja ma jintilfux. Il-biċċa tax-xogħol hija meta wieħed ikun jaħdem manwalment ċertu affarijiet b'mod awtomatiku kif jibdew isemmulek ħafna affarijiet, dak li jkun jibda jaqta' qalbu. Allura min ikun wara d-desk jifhem il dak il-persuna xi jrid, naħseb nimxu aħjar. Ħalli ma tiġix diffiċli għal dak li jkun għax inti bniedem ikollu potenzjal. U ma tkunx qed tara l-potenzjal tiegħu, tkun qed tara biss il-karti li qed jimla. Għal-papa l-paperwork hija l-ar ħaġa li tista' tieħ. Għalih ix-xogħol li nagħmel jiena ma tantx jitqies bħala xogħol ilu hija inti relax fuq siġġu tagħmel affarijiet jgħidli ma x-xogħol vera x-xogħol manwali ta' barra. U jien nipprova nispjegalu li mingħajr il-paperwork ovvjament ma jkunx jista' jsir ix-xogħol ieħor ukoll. Le, jiena dak għalija x-xogħol tal-karti xogħol tedjanti. Dak għalija mhux xogħol, jiena xogħol għalija taħdem bidejk. Għalkemm irrid nagħmlu ta' bil-fors, dak li kbaru ġieħ ras għalija. Għalhekk qed nipprova rrewwem it-tifla bil-Malti. Ħalli toħdu f'idejha dawk l-affarijiet. Għax jiena magħmul bniedem. Ħanaħdem, tini ħanaħdem. Kif jiena nipprova naġġilha lejla? L-istenna ġbin, tibdix tippanikja, mhux nippanikja jaħna ħelsu. Ħankun sinċir magħkom, qatt ma provajt inżomm il-ħin eżattament kemm iddum biex tagħmel maduma, imma skont x'maduma tkun qed tagħmel. Jekk tkun qed tagħmel maduma f'kulur solidu, ħatagħmelha f'ħin iktar qasir. U hekk ħadd tkun qed tagħmel maduma b'diżinn li jkollok 5 u 6 kuluri huwa mod ieħor ukoll. U skont kemm ikun ikkumplikat id-diżinn ukoll. Ħanejdu hekk, forsi dejjem tieħodlok 4 minuti 5. Il-maduma mhix sempliċiment kemm inti għandek dawk l-4 minuti qed tagħmilha. Għandek proċess twil. Għandek qabel tibda mix-xogħol tal-arbil, tipprepara l-kuluri, tagħmel il-putrax, tarblu, mbagħad tippressa l-maduma, titfaħħa ġol ilma, tippustija, tistennija tinxef
għal xi 3 ġimgħat imbagħad tagħmilha fuq il-pellet, ġifieri l-proċess huwa twil mhux daqshemm ngħidu aħna wieħed faċli. Inti għandek il-proċess ukoll li meta tiġi biex tħallat il-kuluri, sewwa għandek meżerjament immaġina għandek 6 kuluri inti. Trid tħallat daw kollha. Trid itħawwadhom kollha dik ħatoħodlok kważi sieħin. Apparti hekk, it-taħlitiet tittamilhom żgħar kemm jista' jkun. Ħalli il-materjal ma jinxiflekx malajl, għandek proċess. Hija faċli tgħid għamilt il-maduma f'4 minuti, imma biex tagħmilha xahar madumiet nista' ngħidu aħna għandek satej xogħol. L-għażla ta' materjali differenti li maħniex limitati ittina l-opportunità li dejjem ikollna konsistenza fil-kwalità tagħna. Għax aħna dejjem ħanużaw l-istess kwalità ta' siment, l-istess kwalità ta' ramel u maħniex limitati li rridu nġibu minn postijiet differenti, allura ma nkunux nafu il-kwalità tiegħu x'inhu. Illum il-ġurnata nistgħu nimportaw materjali, allura aħna ttina l-għażla li nkunu nistgħu nfittxu materjali li huma aktar aħjar milli diġà għandna preżenti. Waħda minnhom hija il-pigments li huma aktar resistenti għax-xemx u għall-klima tagħna. Bħala kuluri, aħna minflok żidnihom iktar li il-materjal tagħna l-opportunità li nżidu l-kuluri għax peress li l-materjal huwa dejjem l-istess u llum il-ġurnata sirna nipproteġu l-madum mill-lumdu, mela m'għandniex għalfejn nużaw kuluri vera skuri biex nagħtu dak l-effett. Aħna li nagħmlu fuq il-maduma nippruvaw meta eżempju l-klijent ħanamlu ordni nagħmluha mill-istess taħlita, kollu nħaltu kemm jista' jkun il-kulur kollu f'daqqa ħalli nevitaw il-varjazzjonijiet, naraw li s-siment ma jkunx maqtuħ, data li l-klient ngħidulu wkoll jekk ikun ġej fis-solar tisfel biex ikollu xi tip ta' membrane jew xi ħaġa hekk ħalli jevita li l-umdità ma titlax għax l-umdità hija għadu għal madum Malti u għal kull tip ta' materjal li huwa porus u ħafna affarijiet oħra li wieħed irid joqgħod attent għalihom. Hemm kuluri li nħaltu aħna speċjalment jekk naħdmu fuq proġetti fuq li jkollhom dar diġà antika u rridu nżidu ma li diġà preżenti li naħseb fl-opinjoni tiegħi huma l-isbaħ proġetti li naħdmu fuqhom. Allura f'dak il-każ inkunu rridu inħaltu l-kuluri li diġà għandna preżenti biex nippruvaw insibu kulur li huwa qrib ta' dik il-maduma li diġà hemm fid-dar. Hemm ħafna trial and error fih, ġifieri ġieli mal-ewwel 3 darbiet ngħidu ara dan huwa 90% ovvjament qatt ma tista' tiġi 100, u mbagħad ikun hemm speċjalment jekk ikunu off-whites tibqa' tgħid għandu undertone grease, dak tgħid għandu undertone aħmar, allura forsi ġieli ngħidu ħanagħmlu 10 samples differenti u naraw l-iktar qrib. Ħafna drabi meta taħseb fil-cement tiles dejjem taħseb tmur lejn il-barokk tgħid ħafna fjuri, ħafna curves, imma mbagħad tinduna li fl-istess ħin hemm ħafna designs li huma aktar sempliċi u geometric li għalik ma jkunux daqshekk ovvji, tqas tinduna ġieli bihom. Fis-70s kien ħafna moda l-geometric, sallum il-ġurnata qed terġa' tiġi invoka dik ukoll. Allura nibdew naraw ħafna linji dritti, ishom triangles li għandna hemm cement tiles li għandhom dawk id-diżinji u li klijenti jibdew morru għalihom għax ovvjament you want to follow the trends meta tkun qed tagħmel id-dar tiegħek. Iva, qed tiġi apprezzata, mhix minn kulħadd, għax li tara kummenti fuq il-Facebook u dak tagħmelx u għax dak jittebba u għax dak hekk u għax dak hekk. Il-madum Malti huwa naturali bħal huwa materjali oħrajn li huma porużi, sewwa wieħed iva jrid jibża għalih. Il-bqija għandna domanda għalih u hawn min qed japprezza wkoll. Jiena ninduna li meta xi ħadd isir jaf fuq il-metodu kif issir japprezzahha, ġifieri aħna huwa parti minn xogħolna li nuru kif isiru dawn l-affarijiet għax mingħajr ma tkun taf kif isir, mingħajr ma tkun taf kif isiru dawn l-affarijiet ma tapprezzahomx u ma tkunx taf ix-xogħol
li mar warajhom. Għalhekk aħna nuħdu pjaċir meta l-klijenti tagħna jiġu l-workshop u jkunu jistgħu jaraw il-proċess għaddej waqt li jkunu qed jaraw li jħarsu lej samples. Li hemmhekk turi konnessjoni li jisma' dawn il-madum ma ġewx għax faqajna subajna, kien hemm ħafna xogħol involut u qed taraħ quddiem għajnejk u hemmhekk fejn tapprezza u tgħid dik hija s-sena vera. Naħseb xi ħaġa li tweġġani hija li aħna napprezzaw l-end product li naraw il-maduma, naraw id-design tagħha, inpoġġuha fuq prodotti differenti u hekk nkunu qed nagħmlu awareness tal-maduma, però ovvjament nkunu qed nużaw il-pattern tagħha, però mbagħad ovvjament importanti ħafna li nipproteġu u nħobbu x'isir warajha, ġifieri l-artist li jkun qed jagħmilha li juża ħafna d-edukazzjoni u ħafna minn ħin tiegħu biex ovvjament jipprattika biex aħna nsalvaw dawn l-affarijiet. Jiena kburija ħafna bix-xogħol li nagħmlu aħna ovvjament. Hija xi ħaġa li tirrappreżenta l-identità tiegħi fl-aħħar mill-aħħar għax hija xi ħaġa li nħobb, fiha għandha il-madum Malti naraħ li għandu iddaħħal il-kultura fih, iddaħħal l-arti u iddaħħal l-identità Maltija li għalija jaqdu kollox.